Is-Sibt tal-ħames ġimgħa matul is-sena, sena 2. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 8, versi minn 1 sa 14. F'dak iż-żmien reġgħet inġabret kotra kbira u ma kellhomx jieklu. Ġesu sejjaħ id-dixxipli tiegħu u qalilhom: nitħassarhom lil dawn in-nies għax ġajilhom miegħi 3 ijiem u ma għandhom xejn x'jieklu. Jekk inħallihom imorru sajmin lejn djarhom, skur iħosshom ħażin fit-triq għax xi wħud minnhom ġew mill-bogħod. Id-dixxipli tiegħu weġbuh: f'deżert bħal dan minn fejn jista' wieħed ixabba' lil dawn in-nies kollha bil-ħobż? U staqsihom: x'ikemm għandkom ħobż? Qalulu 7. Imbagħad qal lin-nies kollha jinxteħtu bil-qiegħda fl-art. Ħa is-7 ħobżiet, ratt il-ħajr, qasamhom u tom lid-dixxipli tiegħu biex inewluhom lin-nies, u huma newluhomlhom. U kellhom ukoll xi ftit ħud żgħir berikhom u ried li jitnewlu dawn ukoll. U kielu u xebaw u ġabru l-bċejjeċ li kien fadal 7 tiqfief u kien hemm madwar l-4,000 ruħ. Imbagħad batom u minnu fih tala fuq id-dajsa flimkien mad-dixxipli tiegħu u mar lejn inħawi ta' Dalmanuta. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Hemm xi ħaġa f'din id-dinja li verament tista' taqtalna l-ġuħ u l-għaġġ profond li aħna nesperjenzaw. Folla kbira ta' nies inġabru biex jisimgħu lil Ġesu, bla dubju għax kellhom il-ġuħ għall-kelma tal-ħajja. Meta sar fil-għaxija, id-dixxipli ta' Ġesu rridu jibatuhom lura lejn djarhom għax huma ma kellhomx ir-riżorsi biex jitimgħuhom. Huma kkummentaw ukoll li kieku kellhom jonfqu l-flus biex jixtru x'jieklu lil dik il-folla kbira, kienu jridu jonfqu tal-anqas paga ta' 6 xhur. Ġesu, il-ħobż tal-ħajja, ħa il-ftit li kellhom, 5 ħobżiet u 2 ħutiet, u wara r-rat ħaj lil missieru tas-sema, qasmu lil kulħadd sakemm kielu u xebaw. Il-mulej dejjem hekk jimxi magħna. Ikun ridna nagħtuh il-ftit tagħna bil-fidi u l-fiduċja fih li hu kapaċi jimmultiplikah għal ġid tal-oħrajn. Il-miraklu ta' Ġesu li jitma' il-5,000 raġel huwa l-uniku wieħed irrakkuntat fl-4 Vanġeli. X'inhu s-sinifikat ta' dan il-miraklu? Dan il-miraklu fakkar lil poplu fil-providenza ta' Alla meta temaħħom fid-deżert, meta kienu taħt it-tmexxija ta' Mosè. Dawn meta qabadhom il-ġuħ, Alla batilhom il-manna x'jieklu. Dan l-ikel kien bitħejjija għal veru ħobż li jinżel mis-sema kuljum fuq l-artali tagħna li hu Ġesu innifsu. Hu l-uniku li jissodisfa il-ġuħ spiritwali tagħna u min jiekol minn dan ma jmut qatt imma jgħix b'Ġesu għall-eternità. Inti tersaq lejn Ġesu biex tagħtih il-ftit tiegħek fiduċja li hu bih se jibdel il-ħajja tiegħek u tal-oħrajn. Ġesu, il-ħobż ħaj li jinżel kuljum f'kull qudiesa li titqaddes. Jiġi biex ikun il-ħobż li jgħajjex lilna l-koll. Qiegħed tersaq b'qalb safja biex tirċevih? Jew tħallih jistenna waħdu fit-tabernaklu tal-knejjes tagħna?
Mulej, int tissodisfa x-xewqat l-aktar profondi tal-qlub tagħna billi titmana bik innifsek fl-Ewkaristija mqazza. Imlini bil-gratitudni u għatini qalb ġeneruża biex nagħmel ħin għalik biex nipprepara bil-qrar u niġi nintaqa' miegħek fil-quddiesa u tqarbina, anki dik ta' kuljum. Għamel li nkun ukoll ta' xhieda għal ta' madwari biex huma wkoll jiġu jduqu mill-benna li int biss taf tagħti, il-benna tiegħek innifsek. Amen. Behold the works of the Lord, how he has wrought the desolations, how he has brought his early help. The Lord of hosts is with us, the God of Jacob is our refuge.